tifhmu li qegħdin qed nippritkalkom minn priedka famuża illi ħallilna Ġesu implikatu fuq il-muntanja, it-tema tagħha, s-suġġett tagħha, tajjeb, huwa il-ħajja fis-salta. L-għajxien fis-salta tagħna. Ġifieri Ġesu qed jispjegalna x'jippretendi d-disċipli tiegħu minn dawk is-segwaċi tiegħu kif għandna ngħixu hawnhekk fuq l-art. Din hija t-tema tiegħu, is-suġġett tiegħu, hija priedka illi tikkonfrontana, illi tisfidana, però wkoll tfarraġġna. Għaliex nafu li dak illi tagħna dan it-tagħlim għoli, tagħlim sublim, tagħlim l-għen bil-kapaċità tagħna. Dan l-istess wieħed jgħallimna huwa dak illi rebaħna b'demmu stess. Allura Ġesu qiegħed hawnhekk pass wara pass jaqbad dawk l-affarijiet kbar illi hu jridna illi nipprattikaw f'ħajtna. U issa li għadda tkellimna fuq loti tal-karità, kif aħna nkunu kompassjonali u ħanina man-nies batuti u fil-bżonn. Issa disċiplina oħra illi kull Kristjan imissu jitħarreġ fija hija disċiplina tat-talb. John Blanchard, l-evanġelista u awtur Ingliż jgħid meta talbna jinxef nittiżappuntaw lil sidna Ġesu, nġibu disfatta fuq nafusna u nagħtu pjaċir lix-xitan. Nġibu disfatta fuq nafusna il għaliex ma nibqgħux effettivi, ma nibqgħux nkunu qegħdin neżistu però xi frott nkunu qegħdin nirrendu lill-Alla mingħajr ma nitolbu huwa possibbli. Ġesu jgħidilna li intom aħna żraġen huwa id-dirja nibqgħu fih u fina biex meta nissupplikaw il-missier jagħtina. U bekk nagħtu ħafna frott. Il-ħajja mġiba eċċellenti Kristjana u t-talb imur flimkien. Ma jistgħux jgħaddu waħda mingħajr l-oħra. Però nasab jiena taqblu miegħi meta ngħidu li t-talb huwa diffiċli. It-talb huwa sfida kontinwa, rridu niddixxiplinaw lil nfusna u nibqgħu nippersistu minkejja l-ostakli, minkejja t-fixkil li jinqalgħu ta' kuljum, rridu nkunu ġelużi u nwarbu minijiet apposta għat-talb. Biex aħna nirrikorru għand Alla tagħna u fih nsibu kemm il-mistrieħ tagħna kif ukoll il-qawwa tagħna, il-qawwa spiritwali tagħna. L-Apostlu Pawlu nnifsu jgħid li aħna ma nafux nitolbu kif imiss. U nnifsu issa jekk taqra t-talb tiegħu li ħallilna rrekordjati fl-epistoli tiegħu huwa talb per eċċellenza, talb illi tajjeb illi nimitawh. Però Pawlu nnifsu kien qum li biżżejjed jgħid li hu mal-bqija tal-insara ta' żmienu kien għadu jitgħallem jitlob. Mhux il-każ allura li nkunu għażiena jew nintelqu fil-ġenb jew naħsbu b'arroganza li aħna wasalna. Talb huwa vjan miftuħ qudiemna, kultant irġlejna nħossuhom sobob jew tqal jisom marbutin bil-mażri, però rridu kontra kull emozzjoni, kontra kull tfixkil, kontra kull impediment, irridu nirrikorru l-tron tal-grazzja kuljum. Ian Bounds li huwa ħasibru espert fuq it-talb kiteb patafjun kolba fuq it-talb, Ian Bounds. Jgħid it-talb huwa xogħol ta' umiltà. Ħanibdew minn hawnhekk. Forsi ma nitolbux kemm u kif suppost għax maħniex umli. Ġawek Ian Bounds jolqod il-musmar fuq rasu. Qed jgħidilna d-diffikultà ewlenija fit-talb hija li forsi aħna mkabbrin minn nfusna. It-talb huwa xogħol ta' umiltà, ibaxxi l-intellett u l-kburija, isallab il-vanaglorja, it-talb meta titbu biex titlob il-Alla. Bil-mod u mod tibda tirrealizza l-affarijiet li jaffaxxinaw nies oħra millek ma jaffaxxinawx. It-tlellix tad-dinja għalik isir qisu ħama, qisu ħmieġ. Għalhekk isallab il-vanaglorja, il-fruwa, il-vanità.
Meta jonqos it-talb ikun sinjal tal-falliment spiritwali tagħna, nkunu morna bankrupt. Nkunu fallejna. Da kollu huwa qiebes biex il-laħam quddiem jissapportih. Mela qudiemna Ġesu bir-raġuna u jgħidilna kif m'għandniex nitolbu, għax hemm ħafna trappoli, hemm ħafna nasbiet li faċilment nistgħu naqgħu fihom. Kif m'għandniex nitolbu, u l-banda l-oħra kif għandna nitolbu. Ġesu qed jagħmlilna l-aqwa pjaċir u li jgħidilna tolbu f'ismi, tolbu bil-medjazzjoni tiegħi, bl-awtorità tiegħi, qed jgħidilna kif m'għandniex nitolbu. Il-għaliex meta nagħmlu xi ħaġa tajba, l-estate xi ħaġa, l-estate pittura, l-estate komponiment, l-estate ikla, xi tkun tistenna mingħand ħadd ieħor. Mhux il-prosit. Dak li jkun jirrikmandalek xogħolok. Dak li jkun jirringrazzjak għal xogħol. Iżda dol il-prosit isa qiegħda mibnija fina din milli nippretendu l-approvazzjoni ta' ħadd ieħor. Illi nieħdu kredtu għal xogħolna. Immaġina tagħmel xi ħaġa u kulħadd jgħaddi u jisu mhux hekk, tieħu għalik. Allura, rridu narfu illi dik ix-xewqa biex ħadd ieħor ifaħħarna qiegħda fina. U rridu nirreżistuha meta jitlu d-dixxiplini spiritwali. Tal-karità, tat-talb, tas-sawm u ħeġa. Għalhekk Ġesu jgħidilna, idħol, meta tidħol, idħol fl-orfa privata tiegħek. Dak il-post il ħadd ma jafbih sabiex tkun waħdek magħna. Għax it-talb huwa ħajdu hekk ħankelma boffa, negozjar magħna, trattar magħna. Qed tinsa ħadd ieħor u huwa qiegħed issa trasparenti Alla jafek, Alla jaf l-intenzjonijiet tiegħek, ħsibijietek, biex inti għaddej, tajjeb u int quddiem Alla. Alla li huwa omniscienti, Alla li huwa missierek. Allura, fit-talb, l-ewwel qabel kollox irid nkunu onesti Alla. Irid nkunu onesti Alla, trasparenti qudiemu, nittrattaw miegħu bħalma Ġakob, forsi tiftakru l-istorja, illi bil-lejl, imbagħad fit-taqgħu li dan ir-raġel jissara miegħu. U dawn jissaraw ħafna flimkien kien qed jisbaħ u l-anġlu jew ir-raġel qallu tlaqni għax qed jisbaħ. U Ġakob qallu ma nitilqekx qabel ma tberikni. Għaraf li kien il-mulej, u Ġakob it-talb tiegħu naraw kemm kien ta' vera. Kien ġenwin. Ma kienx erba' frażijiet illi tallimhom bl-amment meta kien għadu tifel u baqa' jirrepetihom bla sens. Ġesu jridna li nitlu fl-orfa privata tagħna. Ġifieri ħanqatgħu mill-ħaddieħor il għaliex issa ħammur qudiem it-tron tagħna. Jekk aħna qegħdin ġew familja fejn forsi m'għandekx fejn tinħeba, fittex. Pietru pereżempju nafu li ġieli tala fuq il-bejt biex jitlob. Jiena trabbejt familja ta' 8 jew anke 9 persuni, tajjeb, il-dar kien żgħira, però xorta waħda kien diffiċli li feħad biex titlob minn ħadd ma jtelfek. Ġieli tlajt fuq il-bejt, ġieli tlajt kellna tuta kbira, tiftakar tuta kbira, ġieli tlajt fuqha, ma kont nitlob. Tkun ħanidok inventiv. Tkun tieħu l-inizjattiva il għaliex taf li t-talb huwa relazzjoni intima ma' Alla. Li jeħtieġ akkosta kollox inżommu. Ovvjament Ġesu mhux qed jikkundanna t-talb pubbliku. Meta nitolbu flimkien bħal aħwa. Infatti l-istess talba li ħajgħallimna, aħna nafuha popolarment bħala il-missier, ma hija proprjament il-missier nam. Allura hija intenzjonata għall-aħwa flimkien, miġbor flimkien qegħdin jitolbu għal it-talba. Mux għed kondanna tal-pubbliku, anzi tal-pubbliku jikkomplimenta it-tal privat, it-tal tijak waħdek id-dar.
fil-preżenza ta' ħaddieħor meta qegħdin nitolbu flimkien bħala ġisem ta' Kristu. Ħafna drabi mhux sewwa li nsemmu ċertu affarijiet forsi li nkun nafbihom biss jiena. Ma jkunx xieraq. Ma allura fit-tal privat dak li tista' semmihom u għandek issemmihom. It-tnejn huma importanti. Talb waħdek Malla, talb magħhudek, Ġesu jrid illi nesprimu din il-realtà ta' familja flimkien. Ix-xirka tal-qaddisin. U għalhekk aħna nixtieqgħu ma' kull ċans li minkejja din il-kwistjoni tal-Covid, meta kellna l-opportunità ma nonqsux li niltaqgħu flimkien. Xo importanti li niltaqgħu flimkien għal-qima, għat-tant. U l-iskrittura hija miżgħuda bil-eżempji ta' nies li talbu fil-pubbliku. Talbu fil-pubbliku, mhux għax-xogħol, imma għax kien hemm okkażjonijiet. Għandna l-Salamun qabel fil-okkażjoni meta kien iddedikat it-templu ġdid li kien għandu kif bena, talba lill-Alla. Prattikament hija l-ikbar talba rekordjata fil-Bibbja kollha. Talba sabiħa immens fejn Salamun għaraf illi Alla jagħti widen għall-għajta tal-poplu tiegħu. L-istess ħaġa ġara fi żmien Neħemija meta għamlu ħin twil jaqraw mill-iskrittura mqazza, imbagħad kien hemm il-Leviti li bdew jitolbu u kien hemm in-nies miġbura fil-misraħ. Ġesu wkoll talab kemm il-darba fil-preżenza ta' ħaddieħor, ma talabx ma' ħaddieħor bin Alla. Allura ma setax jitlob ma' ħaddieħor x'għan għamel imbin u ma kienx. Però talab fil-preżenza ta' ħaddieħor meta radd il-ħajr għal-ħobs qabel ma multiplikah darbtejn u wkoll qabel ma qajjem il-Lażru, irringrazzja lill-Alla talli hu dejjem sema'. So it-talb fil-pubbliku il-post tiegħu. Anke naraw kif il-Knisja twielet fit-talb. Immaġinat, il-Knisja għandna l-ewwel grupp tad-dixxipli wara Ġesu tal-allura fis-Smewit, Luqa jgħidilna illi dawn kollha komplew fejn waħda jagħmlu l-orazzjoni u jitolbu man-nisa u marihom Ġesu u maħutu. Għandna dak il-grupp li l-koll flimkien talbu u koll meta kienu persegwitati, kien hemm xi wħud li ntafgħu il-ħabs meta kienu meħlusa imbagħad iltaqgħu flimkien biex jitolbu. U appellaw l-Alla biex ħares li t-teddid tal-edewa tagħhom. It-talb pubbliku, ovvjament it-talb ta' bejnietna il-kol flimkien għandu l-ikbar fallu. Pietru, meta kien arrestat bil-ħsieb li Erodi kien se joqtlu wara lejt, tajjeb, Pietru nżamm fil-ħabs, iżda mill-Knisja kien isir it-talb l-Alla bla għedu għalih. Il-Knisja, il-ġabra tal-fidili il-kol flimkien. Għandna wkoll il-każ meta Pawlu kellem lill-Presbiteri ta' Efesu meta temm il-diskors tiegħu mbagħad ixtaħdu għal-kub tiegħhom flimkien u talbu flimkien. Nistgħu nibqgħu sejrin Alla jrid il-familja tiegħu illi jitolbu flimkien. Frattan Ġesu jirrikmanda ħafna wkoll it-talb privat. Talb bħalma għamel Mosè, kemm il-darba Mosè talab lill-Alla waħdu, Samuel istess ħaġa, Daniel ħareġ id-dekret tas-Sultan Darius illi fi żmien xahar ħadd ma jista' jitlob lill-Alla tiegħu li fil-Sultan Darius. Daniel xorta waħda tela fl-orfa ta' fuq, fetaħ it-tieqa li tagħti lejn Ġerusalemm u hemmhekk talab 3 darbiet bħalma kien is-soldu jagħmel. Għalhekk ngħidu li kwalunkwe tfixkil irridu nelbuh u nibqgħu nippersistu fit-talb. Daniel talab lill-Alla, Pietru wkoll talab lill-Alla kemm il-darba privatament. Fit-talb privat nkunu nistgħu nesprimu ħwejjeġ li huma ta' intimità, ħwejjeġ bejnietna, jien magħna. Ġesu biss kontra il-talb għal-wiri. Talb biex nimpressjonaw lil-ħaddieħor. Talb biex nagħmlu xogħol spiritwali bina nfusna. Nittandnu bl-ispiritwalità tagħna.
li jekk nagħmlu tal tkun spiritwalità falsa. Ma tkun tisfa' xejn. Ġusti jgħid min jagħmel hekk bħalma kienu jagħmlu l-Farizej jitolbu fil-kantunier tat-toroq, fil-kantunier tat-toroq ħajaraw nies ta' żewġ toroq. Minn hawn. Jew fis-sinagoga meta jkun ġabar kulħadd. Kienu qegħdin jobdu l-ittra tal-liġi però l-qalb ma kienx hemmhekk. Fil-laqgħa tagħna għat-talb Satana jieħu pjaċir jisma' talba indirizzata lill-udjenza. Għaliex? Għaliex it-talba mhix talba. Jekk inti qed titlob biex jisemak ħadd ieħor, qed tifhem bil-ħsieb biex turi kemm inti smart. Dik mhix talba, ma tikkwalifikax bħala talba. Kultant iridu anke meta niltaqgħu flimkien, issa din niltaqgħu flimkien darba fil-ġimgħa talba. Iridu nibqgħu konxji li kultant nitqabdu ninformaw lil xulxin. Għantikom eżempju. Missi. Nitolbu Karl Ralph li tqajt miegħu l-bieraħ Strada Regali u tkellimt miegħu dwar Ġesu u wera interess. U int taf li tajtu kopja tal-Vanġel ta' Ġwanni. Mulej li Ralph li nafu minn dukana l-sibara flimkien. U ġieli tkellimna fuq għex reliġjużi. U dak iż-żmien kien għadu tal-mużew, missa sfratta, ikollok nija minnu, bla bla bla. Dak diskor ta' tlablib kollu, sekkan ġabu mulej. Ikollok nija minn Ralph. Iġibdu lejk bil-grazza tiegħek. Ma minn talaba dit-talba u bħala meta taqa' vittma li kollu tisma' tat-tip ta' tlablib mhux tiddejjaq, u forsi waħda mir-raġunijiet illi aħna bħala aħwa niddejqu nitolbu fil-laqgħa tat-talb il-kol flimkien għaliex meta nisma' diskors bħal dan huwa prova tal-paċenza tiegħek. La jogħġob l-Alla u laqas jogħġob lejk. Il-motivazzjoni fit-tant għandha tkun il-persuna interna, il-persuna fuq ġewwa, kif għadna titratta mal. U r-riżultat huwa dejjem trament. Fit-tant xi ħadd qal talb dritt tal kif għandu jkun qatt ma jirriżulta f'għajxin mawweġ. Talb dritt qatt ma jirriżulta f'għajxin mawweġ. Ġesu jgħidilna meta titolbu toqgħodux tlabalbu, toqgħodux trednu diskors, frażijiet li tal-intom bl-amment u kull darba tittinfinzhom u ma taħsibx tgħid mulej kollu tira. Tifhem? Le, itlob bil-ħsieb jgħidilna Pawlu. Nitlob bil-ħsieb. Nitlob bil-spiritu u nitlob ukoll bil-ħsieb. Alla mhux impressjonat bil-kwantità tad-diskors. Bil-kwantità li sempliċement aktar ma tabbila xkora taħseb li issa saret impressjonanti. Aħjar titlob mill-qalb biftit kliem milli titlob qabda kliem bl-qalb. Anke meta tħossha li ma tafx rabba tgħid. Qiegħda, ikkwieta, iqaf fil-preżenza tagħha, gawd il-preżenza tagħha, u Alla jaf x'infallek. Imma titlobx bla bla bla. Sempliċement isek magna illi ma tafx inti tgħid. Barra minna li nitolbu biex xoftejn għal-barkiet illi l-qalb tagħna ma tixtieqhomx. Idu nodu attenti, jekk jien mulej nitolbu mulej qaddisni, saffi l-sieni. Vera tridek, vera tridek. Sant'Agustin fil-konfessjoni tiegħu jgħid fi-żmien meta kien għadu mhux ikkonvertit, il-għalek jitolbu għamilni pur, tħallix nibqa' moral ġifieri kien bniedem żieni, tħallinix għamilni pur imma mhux għalissa. Għannas kien sinċir. Imma ovvjament nafu li Alla jrid is-safa minn issa stess. Ġesu hawnhekk allura qiegħed jikkontradixxi l-prinċipju li imissna nkomplu nitolbu u nipperseveraw fil-petizzjoni tagħna. Ġifieri, meta nitolbu, għavolja nitolbu konċis, fil-qosor, però irridna nippersistu fit-tank tagħna.
Għandna l-eżempju sabiħ tal-mara Armla, mara allura li kienet ma kellha ħadd jiddefendiha, però kienet tmur għandha l-imħallef Korrot illi ma kienx importa minn Alla u naqqas mill-bniedem u din tant baqgħet tiffittaħ u ddejqu il-faħaq għażitu. Ma qal ħajkolli nagħmilha ġustizzja lill-mara. Biex ma tibqax tiġi hawn tifnini, u ġiswa qal kemm aktar missierkom. Illi intom tajtulu lejl u nar, kemm aktar jivvindika lill-uliedu. Mhux veru. Għamil jekk imħallef Korrot kien perswas biex jiwazzjon, kemm aktar Alla li Alla ġeneruża natwajja, mhux veru. It-talb jinstema' mhux maħabba t-tul tiegħu, imma għax huwa frut bil-fidi. Fiduċja f'Alla, Alla l-ħaj, li taf li qed jisimgħek, li inti tippreżentaw it-talbit tiegħek onestament, biħrara, mhux b'nofs qalb, imma għax tixtieqhom. Daqskemm tal-lab jixtieq li jkollu loqma ħobs fidu biex jikollha għax għandu bżonna. Titlob minn qalb niedma ovvjament u bil-medjazzjoni ta' Kristu. Ma titlobx għax jidhirlek li inti għandek xi dritt fuq Alla, għandek xi jett illi Alla bil-forsi tagħtik. Le, ma titlob f'isem Kristu, jiġifieri ma titlob bl-awtorità tiegħu. Bl-awtorità tiegħu. Insibu bosta eżempji ta' talb qasir u effettiv. Talb qasir. Talb ħajdu hekk ġakulatorju li joħroġ skont il-kriżi tal-moment. Skont il-kriżi tal-moment. Għandna l-Mosè meta il-poplu ludi għamel l-oġġa tad-deb. U Alla għeddet li ħajqirdu tal-poplu. Naqraw hekk. U Mosè reġa' mara għand il-mulej u qal dal-poplu dineb dnub kbir u għamel għalih Alla tad-deb imissa jekk taħfer dnubhom imma jekk le nitolbok ħassarni mill-ktieb li inti ktibt. U Alla sema. Għalek qed jgħid il-poplu ħajqirdu għal kollox, ħajesterminaw wiċċ id-dinja. U jibda permezz ta' Mosè. Mosè talab. Aħfer dnubhom, imma jekk le nitolbok ħassarni mill-ktieb tiegħek li inti ktibt jiġifieri ħalli mutjien, basta mhux dik il-mħabba tremenda li anke naraw fl-Apostlu Pawlu. Li jgħidilna kont nixtieq li kont ikun maqtub minn Kristu maħabba ħudi. Il-lut tant kien ħobba. Imma meta nitolbu għal ħadd ieħor, kemm għandna xewqa li verament naqalaw dik il-barka għalih, Għandna wkoll it-talba ta' Salamun, meta kien għandu kif laħaq sultan minflok missieru David, u jitlob dit-talba. Salamun qal intu rejt ma tqaddej tiegħek David missieri ħnina kbira. Għax hu kien jimxi qudiemek bil-fedeltà u bil-ħaq, bis-sewwa ta' qalbu tiegħek. U int ħaristlu dil-ħnina kbira u tajtu ibel biex joqgħod fuq it-tron tiegħu bħal muallum. Bażikament David Salamun qed jirringrazzja Alla illi bħalma salta missieri qabli, u qed jirrikonoxxi t-tieba talbu. Imissa qed jesprimi l-ħtieġa tiegħu. U issa mulej Alla tiegħi, int għamilt sultan għaddej tiegħek minflok missieri David. U jiena għaddi daqsxejn ta' saħżuh, ma nafx noħroġ jew nidħol, m'għandix esperjenza tiegħi. U l-għaddej tiegħek qiegħed f'nofs tal-poplu tiegħek li inti għażil poplu kbir. Ma stax jingħad, lanqas jitqies bil-kontra. Qed jesprimi kemm huwa inadekwat. Kemm mhux kapaċi, għandu saħsuh, kif ħammexxi, kif ħankun sultan? Jara fil-li hu għandu bżonn gwida, tmexxija, dawl minn Alla. Imma mbagħad allura jagħmel il-petizzjoni tiegħu. Għati għalhekk, ħajkun speċifiku hawnhekk, ħajtolbu eżattament x'għandu bżonn, għati għalhekk il-qaddej tiegħek, qalb għaqlija biex nagħmel ħaq mill-poplu tiegħek ġi nimxi bil-ġustizzja man-nies. Biex narf bejn tajjeb u l-ħażin, għax min jiflaħ mexxi tal-poplu tiegħek hekk kbir. Tafu x'ġara mulej għallu tal-ma tlabx għal ħajja tal-edowa tiegħek u l-qastlab tal-rikkezzi, imma tlabt biex nagħtik l-erf ħanatjulek. U taħ erf li ma bħal li sar mhux talb qasir ħireġ minn qalb. Għandna t-talba ta' Ġabez
fl-ewwel kroniki, hemmhekk għandna lista twila ta' nies wieħed wara l-ieħor, ieħor ta' ieħor. U dan l-awtur fid-daqqa u l-ħin isemmi l-ġabez. U flok ma jkompli jsemmi lin-nies, jgħid bravura li għamel dan ġabez. X'kienet? Meta talab talba ċkejtna lill-Alla. Ġabez sejħ l-Alla ta' Iżrael qal li kont ta' bil-ħadd berikni. U twessa trufar u tkun idek miegħi u tħaresni mill-ħsara u ma taħqarnix. Isemmi speċifikament x'għandu bżonn. Xi kompli jgħid? Walla taħtak li talab. Alla taħtak li talab. Kienet talba skont il-rieda Alla. Il-ħalliel misluk ma' ġem Ġesu, mulej Ġesu ftakar fija meta tiġi f'samtnatek. Tista' tkun talba żjed sempliċi daqshekk, għaraf li dak huwa Messija, kellu tabella fuq is-salib Ġesu, Ġesu l-Nazzarenu sultan tal-Lut. Għaraf li sultan, kiex qed jifhem kollox, għallu mulej Ġesu ftakar fija meta trid tiġi f'samtnatek. Biex Ġesu għallu tassew ngħidlek, illum stess. Tkun min jgħidġa. Talba niedma ħirġa minn qalb. L-effett tagħha huwa trement. Stefnu qed imut mħaġġar, kalpestat minn nies, mulej la tgħoddulhomx ġabnu. U kif qal dan raqad. Miet. X-xena kienet waħda patetika. Raġel mfarrak, miksib il-ġebel, vera? Però ngħidilkom illi m'hemmx mewt aħjar milli tmut bit-talb fuq fomok. Li jitlob għall-istess setewwa tiegħu, għall-istess setewwa tiegħu. Kemm nitlob kuljum tista' tistaqsi, kemm nitlob kuljum? Kemm għandek bżonn? Kemm għandek bżonn? Nassigurak li aktar ma tikber fil-fili aktar titlob. Għax aktar taf il-bżonn. Tarbija ta' twelid tiekol daqsi? Ovvjament li da. Tiekol kemm għandha bżonn. U aktar ma tissaħħa, aktar ma tikber, ma tiżviluppa aktar ovvjament ħajkollha bżonn nutriment. Ħalib mbagħad jibda xejn. Frott u bija. Hekk taħdem il-biċċa xogħol. Tistaqsix kemm ħanitlob, kwart għalik tista' tkun ħafna u sagħtejn għalik tista' tkun ftit. Kuljum. Okay? Ġesu jkompli jgħidilna meta tixbhuhomx għax missierkom jaf li ma wejġ għandkom bżonn qabel tissupplikaw. Wow. Wow. Tal-ħaġa. Tixbhux lil-nies mitlufa, pagani, illi t-talba li jom tlabli u għaxu. U għalix, għax missierkom jaf li ma wejġ għandkom bżonn qabel ma tissupplikaw, qabel titolbu, diġà jaf. Mela jekk diġà jaf għafna nitolbuh, għal Ġesu qed jikmandan nitolbuh. Beħanna, l-ewwel nett, qed ikunu konxi u perswasi illi missierna għandu bono volontà, għandu rida tajba lejna. U għamissier mhux soppristant, mhux argużin bil-frosta fidu ħsibu biex isawwatna u jtelfinna l-gost tal-ħajja, dak mhux għandha. Dak balla tal-Farisej. Tajjeb? Missierna fis-smewwiet huwa Alla twajjer, ġenerus u jrid jaqlana u jrid javvanzana. John Blanchard, għana ġun kwotaw lilu, jgħid ebda tweġiba għattal bi indikazzjoni tal-mertu tagħna. Kull tweġiba għattal hi wirja tal-ħnina tagħna. Ekku, qegħdin nitolbu lill-missier illi huwa missier ħalim. Imma wkoll nitolbu konxi tal-omnixjenza tagħna, konxi l-Alla jaf l-intenzjonijiet tagħna, jaf x'qed naħsbu, jaf għalfejn qegħdin nitolbu għad it-talba. U allura konxi li Alla jaf kollox. Ġesu jgħidilna missierkom jaf minn qabel, jaf minn qabel. Vance Havner id-darba jgħid, jekk m'intix kapaċi titlob kif trid, titlob kif tista'. Alla jaf xi trid tgħidlu. Kultant, nixtieq għandi jgħid fil-sim biex nfaħru l-Alla. Il-lingwa nħossa daqsxejn dajfa jiena biex nesprimi il-ħżuż ta' qalbi, is-sentimenti tiegħi, x'irrid ngħidu lill-Alla, kemm irrid neżaltah. Ma nix naqaf l-istess frażijiet, irrid għalhekk
nxabba bir-ruħi kontinwament fl-istruttura. Ħalli jkolli ikel tajjeb biex bih jiena nkun kapaċi nesprimi lil nifsi quddiem Alla. Ejja, jekk m'intix kapaċi titlob kif trid, titlob kif tista', Alla jaf xi tittejjeb. Però toġobni ma toġobniex, nifhmu jew ma nifhmuhiex, regola bażika fis-salta Alla, regola bażika għall-għajxien tagħna bħala Kristjani hija li nsemmaw ir-rikjesti tagħna lil Alla. Tużax bħala skuża, Alla jaf minn qabel jaf li għandi bżonn hekk, qatt ma nitolbu. Itolbu għax appuntu jaf u għandu rieda tajba lejk u jixtieq dik il-komunjoni tiegħek miegħu. Jixtieq li toqrob lejh. Ukoll irridu nitolbu konxi tas-sovranità tagħna. Illi Alla huwa s-Sultan Smewwiti. Alla huwa s-Sultan Loli. U allura, iva, ħankunu speċifiċi, ħanajdu mhux sempliċement mulej berkni, imma mulej ħarisni bħalissa fuq il-post tax-xogħol qed jipprova jittentani u jġielni nipparteċipa f'ċajt pastas, għatin il-kuraġġ biex dak il-ħin nkun kapaċi nirreżisti u anke nċanfar il-dak bikom. Speċifiku, mhux berkni biss, speċifiku. Però nitolbu għal ħafna barkiet il-Alla. Meta jiġġibtilna t-talba tagħna, għandek il-bintek, għandek il-missierek, sera għall-operazzjoni, taf li operazzjoni serja. U meta l-affarijiet forsi ma jmorrux kif xtaqt int jew kif tlabt int, tirribellax. Għaliex għax Alla sofran. Alla jaf eżattament x'jagħtina, meta jagħtihulna u kif jagħtihulna. Hawn hija l-umiljazzjoni tar-ruħ quddiem Alla. William Jenkins il-Puritan jgħid kemm huwa twajjeb Alla meta jiġħdilna ħniniet fi ħniet. Omod wara xejn dik. Kemm huwa twajjeb Alla meta jiġħdilna ħniniet fi ħniet. Ma jagħtinix dik jew dik għax il-ħniena tiegħu b'mod komprensiv hija tant kbira, tant massiva. Illi jaf li dik il-ħniena partikolari li jatlab jekk xi ħadielek għax il-ħniena tiegħu lejk hija tant kbira għax Alla jaf x'inhu l-ħjarab. Ekku allura dawn nixtieq inkoraġġikom biex tkomplu mixjin f'din il-mogħdija li Ġesu urina. Soldat tajjeb ta' Kristu meta jaqa' fuq il-kopteħ. Ma nix għafen naqaw fil-gandot, jek naqaw, ħanaqaw fuq koptin għax narfu illi hemm dal-hemm, hemm dal-ostaklu, tajjeb, mux ħat id-depressa ruħek, mux ħat inkwieta, imma taf x'għandek tagħmel. Mura Alla. Mit-talba sempliċi tiegħek, bħalma minn Pietru, mulej salvani qed neħreb. U Ġesu salvaħ. Mhux vera, minn dak il-periklu kbir. It-talb u għal-ġimnasju ta' ruħna. Għaw nies illi morru il-ġimnazjum vera fejn trenjaw u rridu jibnu il-muskoli it-talb għalina bħala Kristjani. Huwa l-mod kif aħna nimbnew spiritualment. Nsiru nies b'saffejn, nies qawwija, mhux nċedu malajr, għat-tentazzjoni, vera? U għal-ġimnazju ta' ruħ, trid tissaħħaħ, trid tagħmel bejn kbar, nitlob. Il-fattu li min jitlob iħobb. U jħobb l-aħjar min jitlob l-aħjar. Ma tafx nitlob, għajdu l-Alla, muna jgħallimni nitlob. Kif naraw Ġesu darba avviċinaw il-disċipli għallimna nitolbu bħalma Ġon il-Battista għallim il-disċipli tiegħu. U għawek ħajdina wkoll it-talba famuża tiegħu, illi rridu inqisu sew. Għax hija l-mudell għat-talb kollu tagħna. Però t-talb fl-aħħar mill-aħħar huwa misteru. Alla jixtiequ minna, Alla jridu, aħna għandna nwieġbu il-fidi u iva nkun kampjuni ta' xi fisser nies li nitolbu. Tlabt u forsi Alla ddiżappuntak, tlabt u Alla ma takx li t-lirit, ftakar l-ikbar qotja fit-talb u Alla nnifsu. Alla jagħtik li hu nnifsu.
illi tħossok u tkun taf li inti qrib tiegħu. Illi inti qed tgħix ħajtek f'xirka ħelwa miegħu. Fl-aħħar mill-aħħar dak huwa t-talb. L-għodja prinċipali tal-Alla għal dak li jfittxu fit-talb hija Alla nnifsu. Ibda minn. L-għodja prinċipali li jagħtik Alla meta titolbu hija li jagħtik li nnifsu. U dik hija ovvjament il-barka tremenda, il-barka eċċezzjonali li Alla lest li jagħti lill-uliedu kollha.